Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Jehuti jeżies inħossuna il-koll mill-qwa għal din l-ikla li jilmulej ħejjalina. Għaliex aħna il-koll aħwa u liet missier wieħed Alla l-Missier. U fil-waqt li narfu in-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbuh maħfra għal ħtijietna. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu mulej ħniena. Kristu Ġesu li sirt bniedem bħalna u fuqek erfajt il-miżerja kollha tagħna, Kristu ħniena. Mulej Ġesu, inti timla bil-paċi tiegħek il-dawk kollha li jilqgħuk, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoqilna li tagħmmar fina bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Jekk trid tista' tħares il-kmandamenti u brida tajba tista' tkun fidil. U għedlek qudiemek in-nar u l-ilma li ma trid minnhom mit idek għalih. Quddiem il-bniedem hemm il-ħajja u l-mewt u li ma tixtieq qalbu lesta għalih. Għax fil-mulej u blaqjies qawwi f'setatu u jara kollox. Għajneh fuq dawk li jibżgħu minnu u jara f'kull ma jagħmel il-bniedem. Lil ħadd ma qabbad jgħix ħażin u lil ħadd ma rħielu jidneb. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li triqathom blaħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jħarsu l-preċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Ngħidu, ħenjin dawk li jfittxu l-liġi tal-mulej. Int tajt il-preċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Ngħidu, ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Kun twajjeb mal-qaddej tiegħek, għatini li ngħix u nħares il-kelma tiegħek, iftaħ li għajnejja biex nara l-ġubijiet tal-liġi tiegħek. Ngħidu, ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek, jiena rrid nibqa' fija sal-aħħar. Femni biex nħares l-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Ngħidu, ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. It-tiena qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostol Korintin. Ħuti, aħna nagħmlu l-erf fost dawk li huma perfetti, imma mhux l-erf ta' din id-dinja, anqas l-erf tal-prinċpijiet ta' din id-dinja li se jintemmu fix-xejn. Nagħmlu l-erf ta' Alla moħbi f'misteru li Alla fassal qabel iż-żmien għall-glorja tagħna. Ebda wieħed mill-mexxejja ta' din id-dinja ma għarfu kieku għarfuh
qatt ma kienu se jsalbu lill-mulej tal-glorja. Imma bħalma huwa miktub, dak li għajn qatt ma rat u widna qatt ma semet u dak li qatt ma tnissel f'qalb il-bniedem, dak Alla lesta għal dawk li jħobbuh. Alla irrivelaw ulna permezz tal-Ispirtu għax l-Ispirtu jarbel kollox sa fil-qiegħ ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Jekk joġobkom inqumu bil-bifqa. Alleluja. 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 Infaħrek missier sit is-sema u l-art għax dawn il-ħwejjeġ tas-sema u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' l-liġi jew il-profeti? Jien ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sema jkunu għaddew is-sema u l-art, anqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna ta' smewwiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom, dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewwiet. Ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittieba u l-Fariżej, ma tidħlux fis-saltna ta' smewwiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari, la toqtolx. Jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jien ngħidilkom li l-kundanna tisħoq ukoll lil min jinkorla l-ħoħ. Jekk imbagħad xi ħadd lil ħoħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedriju, u jekk jgħidlu wiblaħ ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Mela jekk tkun qiegħed ittella l-offerta tiegħek fuq l-artal u hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal, mur l-ewwel irranġa ma' ħuk, imbagħad ejja u tella l-offerta tiegħek. U l-min ikun se jtellek il-qorti, ħudu bil-kelma tajba, mill-aktar fiss, waqt li tkun għaddek miegħu fit-triq li ma jmurx jagħtik f'idejn l-imħalleb f'idejn l-assjes u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek minn hemm ġew ma toħroġ qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Smajtu x'intqal, la tagħmilx adulterju. Imma jiena ngħidilkom li kull min iħares lejn marra biex jixtieqha ikun ġa għamel adulterju magħha f'qalbu. Jekk għajnejk il-leminija hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra, armija il-bot minnek, għax aktar ikun jaqbillek jekk tintilef biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu jinxteħed fl-infern. U jekk idek il-leminija hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra u armija il-bot minnek, għax iktar ikun jaqbillek jekk tintilef biċċa waħda minn ġismek milli minn ġismek kollu imur fl-infern. Intqal ukoll min jibgħat lil martu u jkollu jagħtiha l-kitba tad-divorzju. Imma jien ngħidilkom li kull min jibgħat lil martu barra il-każ ta' żwieġ ħażin iwaqqagħha f'adulterju u min jiżżewweġ waħda mibgħuta minn ħaddieħor jagħmel adulterju. Smajtu wkoll x'intqal lin-nies ta' dari, tonqos mill-weda li ħlift, imma rott lill-mulej il-wiet li wet u li ħliftlu. Imma jien ngħidilkom biex ma taħilfu xejn u la bis-sema għax huwa jitron ta' Alla u la bl-art għax fuqha jserraħ riġlejh.
u lanqas Ġerusalemm għaliex hija l-belt tas-Sultan il-Kbir. U lanqas brasek m'għandek taħlef għaliex anqas biss xara waħda m'għandek ħila tagħmilha bajda jew sewda. Mela ħajkun id-diskors tagħkom iva iva, le le, kull ma hu iżjed minn hekk ikun ġej mill-ħażin. Il-kelma tal-mulej. Kemm għandna raġun eżjes għal din il-kelma lil mulej għalilna, il-kol kemm aħna rrispondejna u jidnielu tifħir lilek Kristu ta' min ifaħrek. Għax din il-kelma lil mulej għalilna għax irid jarana f'postna. Il-mulej Ġesu irid jarana ħjienja. Din hi x-xewqa ta' Alla għalija u għalik eżjes, mhux li ma tagħmilx id-dnub. Id-dnub Alla jaħfru. Alla ma jridniex nidimbu għax id-dnub lili u lilek jisraqli il-paċi ta' qalbi. U għax iħobbna Alla tagħna l-kelma tiegħu biex tkun il-kelma tiegħu li tmexxina, għax min jimxi fuq il-kelma tiegħu ikun f'postu, ikollu ilena f'qalbu. Intom intbaħtu xedna l-lejla għal 5 darbiet, ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Min jimxi fuq il-liġi ta' Alla, min il-kelma ta' Alla jagħmel ħiltu kollha biex jgħixha, ħajkun ħieni, ħajkun kuntent, ħajjgħix fil-paċi, ħajsejb ruħu kif ngħid il-Malti tħossok f'postok. Kemm aħna boloħ, xi kultant aħna nirraġunaw jisna tfal żgħar għax naħsbu li Alla tagħna il-kmandamenti biex jikmanda fuqna. Imma Alla tagħna l-kelma tiegħu biex meta nimxu fuqha insibu il-paċi ta' qalbna. Ħanatikom eżempju nħobb nagħmlu mat-tfal iż-żgħar. Imma xi kultant aħjar eżempju ta' tfal iż-żgħar milli ħafna paroli fl-ajru. Araw il-ferrovija. Kemm tiġri. Illum saħansitra għaw ferroviji li jivvjaġġaw kważi daqs ajruplan. Il-ħeffa tagħhom. Il-ferrovija timxi imma fuq 2 binari. Kieku l-ferrovija tgħid ma jien dejjem marbuta ma' dawn il-binari, ħanaqbes wieħed minnhom. X'jiġri? Diżastru kbir. Tinqaleb u titfarrak. Hekk ukoll eżjes il-kelma tal-Alla għalina. Jien għandi noss il-kelma tal-Alla, għandi nagħmel ħilti biex ngħixha biex f'qalbi ikun hemm il-paċi tiegħu. Għax meta jien din il-kelma ta' Alla inwarraba, naqbiża biex impoġġi dak li jgħidli f'moħħi, ħanweġġa, ħaniġġarraf, ħanitlef il-paċi ta' qalbi. U hawnhekk Ġesu fil-Vanġilu tal-lum jagħtina dawn l-eżempji. Għax il-mulej Ġesu irid is-sinċerità ta' qalbna. Irrid li qalbna tkun ħielsa minn kull dieqa, tkun ħielsa minn kull rabja, minn kull reba. Il-ħażin
huwa dak il-qarrieq li jagħtik kelma, jgħidlek kelma biex inti minn għalik ħatkun f'postok. Imma qed jgħidlek kelma li mhix vera. Għan jiddu ftit eżempji minn dawn li qalilna il-mulej Ġesu hekk. Il-liġi tal-mulej qiegħda la toqtolx. Imma Ġesu ifisser ukoll xi tfisser la toqtolx. La toqtolx ma jfissirx biss inneħħilek il-ħajja, imma ħafna drabi kif spiss anke jirrepetija, iħobb jirrepetija fl-omiliji fil-priedki tiegħu il-Papa Franġisku. Kemm drabi aħna noqtlu lil xulxejn bil-sienna. U dak mhux dowb jew willa. Meta jien il-ħija inweġġew bil-sieni, nitkaża bih, u meta int aħseb ftit qed titkaża b'xi ħadd, x'qed tagħmel? Qed toħroġ jew qed tikxef għaliex dak li joħroġ mill-fom jikxef xemm fil-qalb. Qed tikxef u qed turi li f'qalbek hemm ir-rabja u mhux il-għena. Eżempju ieħor, tajrux fil-ħowg ġifa jew ibla ħaraħ fuq dan id-diskors tar-rispett lejn xulxin. Għaliex il-kol kemm aħna eżjies u li jitalla l-missier. Il-kol kemm aħna l-lejla minn hawn ftit ieħor sejrin intfgħu ħarsitna lejn is-sema u ngħidulu missierna li inti fis-smawijiet. Maħniex se ngħidulu missieri, imma missierna. U il-fatt li jien stess qed ngħid missierna, x'qed ngħid? Qed ngħid li l-kol kemm aħna l-kol kemm aħna aħwa. L-istess fil-ħajja tal-miż-żewġejn. La tagħmilx adulterju. Adulterju ma tfissirx tiddratixxi. Imma anke li inti titfa' ħarstek jew titfa' il-ħarsa tiegħek ħarsa ta' mħabba u forsi xi drabi tkun ħarsa qarrieqa fuq raġel ieħor, fuq nisa oħrajn. X'qed tagħmel? Qed timla lil qalbek b'dak li mhux veru. Il-mulej Ġesu eżjies irid jara il-qalbna mimlija bil-paċi tiegħu. U għalhekk qed jagħtina dawn il-pariri. Ħafna drabi l-Vanġelu kif spiċċa kemm sabiħa din is-sentenza. Mela ħajkun id-diskors tagħkom iva, iva u le, le. Xi drabi, ħafna drabi indumu ngħidu nparlaw u nġibu u għax hekk u għax dik mhix hekk u skużi u mhux skużi. Iva, iva, le, le. Żbaljajt, żbaljajt. Imma naref naċċetta li jien żbaljajt u nitlob maħfra. Kemm għandu raġun il-Papa Franġisku u l-parir li huwa jagħti lill-koppji jagħtihom 3 kelmiet. Il-kol kemm aħna nafuhom u l-kol kemm aħna intom b'franġent il-koppji għallimtuhom lit-tfal tagħkom sa minn meta kienu għadhom żgħar. Imma mbagħad bejnietna ma nużawhomx. U li min huma dawn it-3 kelmiet? Jekk jogħġbok, grazzi u aħfirli. Sorry. L-tfal tagħna kif għallimtuhom meta kienu għadhom żgħar? X'imorru jitolbu xi ħaġa x'tgħidlu? Isa, x'għandek x'tgħidlu? Għidlu please, għidlu jekk jogħġbok. X'intaħ rigal, Isa x'għandek tgħidlu? Għidlu grazzi. Il-kol tallimnihom dawn l-affarijiet imma mbagħad bejnietna ma nużawhomx. Kemm hi xi ħaġa sabiħa eżiż ġenituri anke wliedkom. Jarawkom xi kultant
nitilfu l-boxla. Imma kemm sabiħa li jarawkom ukoll titolbu skuża għal xulxejn. Kemm sabiħ li jarawna napprezzaw it-tajjeb li hemm fl-ieħor. Li naraw is-sabiħ li hemm f'xulxejn. B'hekk il-ħajja tagħna tkun ħajja iżjed sempliċi u iżjed mimlija bil-paċi. Din hi l-kelma tal-Mulej għalina llejla. Ejjew nilqgħuha. Ejjew nieħdu f'idejna il-kmandamenti ta' Alla bħala t-triq li jwaslu għall-għena vera. Mhux il-kmandament ta' xi ħadd li jrid jikmanda fuqi. Alla ma jrid jikmanda fuq ħadd. Alla għax iħobbna irid jarana kuntenti u għax irid jarana kuntenti tagħna l-kmandamenti. Issa jekk jien il-kmandamenti ngħixhom hawnhekk iċ-ċavetta ta' kollox, jekk jien il-kmandamenti ngħixhom biex min għalija il-Mulej ħajamilli very good għax jien nibża minnu. Mela jien qed ngħix bħal Fariżej, ngħix skont il-liġi imma mhux fl-ispirtu tal-liġi. Kemm hi xi ħaġa sabiħa iżjed. Jew nitolbu hekk dik it-talba li smajna llum fis-Salm. Is-Salm 118. Is-Salm li jitkellem kollu kemm hu fuq il-kmandamenti ta' Alla, fuq il-kelma ta' Alla. Ejjew nitolbuh il-Mulej u bil-qalb kollha ngħidulu iftħilna għajnejna biex naraw l-eġubijiet il-kobor tal-liġi tiegħek. Għallimni Mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Għax ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-Mulej. Nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn ummiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jirġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawwa mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew ħuti jeżjes, nitolbu il-Mulej jenna biex il-koll kemm aħna mejjuna bil-grazzja tiegħu narfu nibnu ħajjitna fuq kelmtu. Wettaq Mulej il-Knisja tiegħek fil-missjoni tagħha li twassal il-kelma tiegħek lill-bnedmin kollha. Nitolbuk Mulej biex iddawwa l-fema tas-setanin tal-art bil-qawwa tal-liġi tiegħek ħalli jarfu jimxu b'ġustizzja biex fost il-popli kollha is-saltan, il-paċi u l-imħabba. Nitolbuk Mulej għal ħutna li qegħdin imġarbin bit-terremot tat-Turkija, tas-Sirja, l-ħutna li huma mkissra bil-gwerra fl-Ukranja. Ejjew nitolbu biex isibu persuni li jgħinuhom jiksbu mill-ġdid
id-dinjità umana tagħhom nitolbu. Għalina il-koll mulej, għallimna nożżu il-kmandamenti tiegħek u li narfu li fil-kmandamenti tiegħek hemm milena u l-paċi li l-koll nixtiequ nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, bl-interċessjoni ta' Omna Marija nitolbuk qaddes il-familji tagħna. Għamel li huma jikbru fil-fedeltà fl-imħabba sinċira bejniethom biex hekk is-Saltan dejjem ilena u sliem nitolbu. Fiskiet jew nresqu wkoll id-dbatija, it-talb ta' ħutna il-morda. Nitolbu għal dawk il-persuni li jeduru bihom biex huma wkoll ikunu ta' faraġġ u għajnuna għal xulxin. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Murej Alla li tista' kollox kemm il-darba inqasna mill-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek, ħenna għalina u waħfrilna u wettaqna f'imħabtek. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna u ġġeddidna u li ġġib il-premju ta' dejjem lil kull min jagħmel ir-rieda tiegħek bi Kristus jedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna u ta' kuljum inħossu fuqna it-tieba u l-imħabba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem, inti tajtna ir-ran tal-ħajja ta' dejjem, għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjemt lil Ġesu mill-imwiet u bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għejd. Għalhekk mulej, aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, Qaddis. Smewiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għalli xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-din. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jewħuti nitolbu biex is-saltna ta' Alla tiġi fostna, biex aħna nikbru fl-ispirtu tal-kapaċità l-qawwa li naħfru lil xulxejn, li ngħinu lil xulxejn kif il-mulej jagħmel magħna. U għalhekk ngħidu: missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Jew fiskiet nirringrazzjaw il-mulej u nitolbuh jatina il-qawwa biex nejxu il-kmandamenti tiegħu, nejxu l-kelma tiegħu. Aħna li nixtiequ l-koll inkunu ħinja. Għax ħinjin huma dawk li jgħixu il-kelma tiegħek mulej. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema. Nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tassew bi Kristus jiedna. Nagħmlilkom l-avviżi, fakkarkom li għadha l-ħadd fis-6:30 ta' filgħaxija ikun hawn il-lezzjo divina. Ġifieri mument ta' fejn aħna nisimgħu il-kelma ta' Alla u tiġi infissra lilna. Għalhekk inħeġġiġkom biex anke min għadu qatt forsi ma ġie. Ejjew nitalmu inwieznu il-xulxin billi nilqgħu il-kelma ta' Alla. Imbagħad tafu f'dawn l-aħħar ġranet anke kemm ġraw inċidenti, partikolarment fit-traffiku f'pajjiżna. U bħalissa hemm nuqqas kbir fl-isptarijiet tagħna tad-demm. U għalhekk dawk kollha li huma f'saħħithom inħeġġuhom biex għada imorru il-berġa tax-Xewkija bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar biex jagħtu id-demm. Ftit demm issalva ħajja ta' bniedem eżies. Hija l-ikbar karità li nistgħu nagħmlu. Barra minn hekk il-koll tafu li sa għada fil-għaxija qegħdin jinġabru l-affarijiet mediċini u ikel fil-heliport għat-terremotati. Il-heliport Xewkija tistgħu tmorru u tieħdu l-oġġetti tagħkom hemmhekk. Però imbagħad nixtiequ nħeġġukom biex nhar is-Sibt u l-Ħadd bħallum 8 ijiem, is-Sibt 18 u 17 ta' Frar, il-ġbir kollu ta' fondi, ġifieri flus, li se jsir fil-parroċċi Tawdex se jkun kollu għat-terremotati tas-Sirja u tat-Turkija. U għalhekk inħeġġukom biex hekk matul din il-ġimgħa anke minn xi sagrifiċċji żgħar. Ejjew nagħtu sens il dawn id-donazzjonijiet tagħna, mhux sempliċement għax imsieken, imma x'dak huwa ħija. Dak huwa ħija li m'għandux jiekol. Mena jien ukoll ħanaqsam miegħu xi ftit batija. Għandi ftit ta' ċikkulata, ħanwarrab dawk il-flus biex nagħtihom il-dawn ħutna. Jew hekk il-frott tal-flus li nagħtu nhar is-Sibt u nhar il-Ħadd li ġej ikun ukoll akkumpanjat minn ċerti ċaħdiet. Aħna għandna kollox u dawk tilfu kollox. U għalhekk jew inkunu ġenerużi magħhom. Fl-istess ħin hekk jew impoġġuhom taħt il-protezzjoni tal-Madonna ta' Pinu u ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru
u għejxu fil-paċi ta' Kristu.